Il-Partit Nazzjonalista huwa l-bidla li taqbel lilek. Il-Partit Nazzjonalista huwa l-bidla li inti trid. Huma kienu li faħru lil Ċipru u maqdru lil Malta fej tista' tasal iżjed li fil-Parlament fl-ogħla istituzzjoni tagħna tiġi hemm u tajt li pajjiż ieħor Ċipru huwa aqwa u aħjar minna u tmaqdar lil pajjiżna meta r-realtà llum nafu x'inhi li Malta rnexxielha tagħmel dak li ħadd ieħor ma rnexxilux. Il-bidla li ġab il-Partit Nazzjonalista ħolqot soċjetà fejn int tista' tirnexxi u timxi il-qudiem bħiltek. Meta narawk tirnexxi aħna nifirħu miegħek u mhux ngħiru għalik. Meta narawk tirnexxi aħna nimbuttawk il-qudiem u mhux inżommuk lura. Meta narawk tirnexxi aħna niftħulek it-triq u mhux insabtulek il-bib ma' wiċċek. Partit li diġà irnexxielu jurikom x'kapaċi jagħmel fil-maltemp. Għajdu li x'kapaċi nagħmlu meta jiġi l-bnazzi għal pajjiżna. Għajdu li intom x'kapaċi nagħmlu. Aħna niġu għaw u ngħidulkom kuraġġ bħal marbaħna nerġgħu nirbħu. Ħajjiġi kollox għal idejna. Imma bħal marbaħna kull sfida li kellna nerġgħu nirbħu l-isfidi li għad iridu jiġu. Beħsiebna nkomplu mexjin bil-pjan li naraw jekk hux vijabbli li ssir il-mina li taqqat iż-żewġ gżejjer u jekk iva allura nagħmluha għal ġid tal-Awċin u għal ġid tal-Maltin. Aħna l-bidla li taqbel lilek. Aħna l-bidla li inti trid. Aħna nistgħu nġibu il-bidla l-aħjar ta' kull wieħed u waħda minnkom u sarrafna dan mill-indipendenza li hawn għal ġid tagħna lkoll.